Il-Ministru tal-Ambjent Leo Brincat ħatar lill-Professur Louis Cassar biex iħejji qafas ta' abbozz ta' pjan nazzjonali dwar l-afforestazzjoni f'Malta. Dan il-pjan se jieħu in konsiderazzjoni l-qagħda preżenti ta' fejn hemm konċentrazzjoni ta' siġar u l-isforzi li saru fir-rigward tal-afforestazzjoni f'Malta u Għawdex. Għandu jidentifika wkoll l-azzjoni li trid tittieħed fuq medda ta' żmien biex tħares u tħaddem is-siti preżenti, il-potenzjal ta' ħolqien ta' msaġar ġodda u l-maniġjar tal-postijiet ideali. Il-Professur Louis Cassar li huwa id-Direttur tal-Istitut tas-Sistemi Ambjentali fl-Università ta' Malta tkellem dwar l-isfidi f'dawn il-qasam. Jekk inti qed tħawwel f'post li huwa naturali fejn għandek jiddependi fejn tħawwilha fejn jista' jinxterdu biż-żrieraħ jew mezzi oħrajn, titgħod attent xi tħawwel. Nħawlu pjanti indiġeni u nħawluhom f'kuntest ekoloġiku. Jiġifieri mhux sempliċement pjanta li hija indiġena għal pajjiż inħawluha kollhom kien tkun adattata għal dak it-tip ta' ambjent li qed impoġġuha fih. Il-pjan għandu jiżgura li l-proposti jkunu jaqblu mal-Istrateġija Nazzjonali tal-Biodiversità, jikkontribwixxi għall-azzjoni nazzjonali dwar it-tibdil fil-klima u jipprovdi spazji ġodda għal postijiet rikreattivi informali li waslu biex titjieb il-kwalità tal-ħajja tal-komunità. U l-ambjent inbidel, ġifieri mhux il-klima biss bidlet u l-ambjent imma anki l-bniedem ġie modifikat. Il-fatt li daħlet l-agrikoltura kollhom kien, l-agrikoltura hija nħarsu lejha bħala kampanja ma effettivament hija ambjent uman. U li f'Malta u 43% tal-land cover hija agrikola, ġifieri bnejna kważi 33% mill-pajjiż. Agrikoltura għandna 43% li baqa' huwa naturali u semi-naturali, ġifieri li fihom issib il-postijiet li huma protetti wkoll. Ir-rapport tal-Professur Cassar mistenni jitlesta sal-ewwel nofs ta' Ottubru. Il-Ministru Brincat qal li l-Ministeru tiegħu se jeżamina r-rapport fuq livell konsultattiv u wara l-proposti jgħaddihom għal konsiderazzjoni tal-Gvern. Fuq kollox, jgħid il-Professur Cassar, il-bniedem għandu jħossu parti mill-ambjent. Rridu nibdew naħsbu biex nikkreaw mhux biss il-core areas li ma protetti ma dal-buffers u l-areas u areas ta' tranzizzjoni li fihom il-bniedem mhuwiex esklus. Għax alla ħares f'pajjiż bħal Malta dan nies kollha nibdew neskludu n-nies mill-kampanja.